Għaw tibda s-sattini parti tal-istorja, l-asfur li janni. Biż-żmien il-prinċep laħaq sultan u huwa u martu kellhom 4 tfal, 3 subien u tifla. Iżda ommu xorta waħda baqgħet tobot lil martu u dejjem kienet tittama li xi darba teħles minnha. Ġara li darba waħda is-sultan kellu bżonn imur f'pajjiż il-bogħod. Ommu tgħid kemm ferħet u qalet: mela issa ġieni l-waqt li nitħallas minn martu u minn ulieda. Lil-mara għalqitha ġo kamra daqs nitfa fil-ħxuna tal-ħajt u l-bieb imbarratu bil-ġebel. Kienet tagħtiha tiekol minn ġo toqba fil-ħajt. Kemm ma tmutx. L-tfal batithom għand wieħed bidwi biex irabbihom hu, bla ma qaltlu min kienu. Hekk għaddew is-snin u t-tfal kibru bla ma kienu jafu li kienu wlied is-sultan. Nannithom baqgħet kultant tmur tarahom bla ma qatt qaltilhom min kienet. Is-subien tgħid kemm kienu jħobbu lil oħthom iż-żgħira. Kienu dejjem jaraw xi ġibula biex jarawha tifraħ. In-nanna baqgħet tewden kif għandha tagħmel biex baxx teqridhom il-koll. Darba minnhom waqt waħda miż-żjajjar tagħha iwebblet lit-tifla bl-asfur li għanni u qaltilha: jgħidu li fl-art ta' Bufies hemm asfur tal-għaġeb li kull min jisma' l-għana tiegħu jissaħħar. Min jirnexxilu jikseb dan l-asfur ma jkun jonqsu xejn. It-tifla ġennet meta semmet b'dan l-asfur, la setet torqod u lanqas tiekol. Meta huwa l-kbir ra dan, qalilha: ma ġara xejn, immur jien infittixlek dan l-asfur li għandni. Iżda qabel telaq huwa l-kbir ta' ċurkett b'ħaġra kbira ħamra. Ħa, qalilha, żommna niċ-ċurkett. Jekk insib ruħi f'xi jawġ ġifieri f'xi inkwiet, int malajr tinduna għaliex il-ħaġra taċ-ċurkett tiswied. U hekk huwa l-kbir telaq għalhom it-triq. Imma wara ftit ġimgħat il-ħaġra taċ-ċurkett swiedet. L-aħwa minnu fih intebħu li ħuhom il-kbir kien sab ruħu f'xi saram, jifieri f'xi inkwiet. Għalhekk iż-żewġ subien qatawha li jmorru jfittxuh. Imma mid-dera dawn ukoll messithom l-istess xorti għax għadda żmien u ma ġewx lura. Meta rat hekk it-tifla ddeċidiet li tmur tfittex lil ħuta u telqet għalhom it-triq. Imxiet lejl u nar sa ma fl-aħħar iltaqet ma' raġel xi ħakka. Islem għalik nan, qaltlu t-tifla. Taf tgħidli fejn jinsab l-asfur li għandni? U f'erba' kelmiet it-tifla qaltlu bil-biċċa kollha. Binti, kemm marru nies qablek u ma ġewx lura? Imma jekk inti tagħmel dan li se ngħidlek jirnexxielek issibu. Se nagħtik dan il-bastun u din il-ġarra ilma. Ibqa' miexja sa ma ssib bieb jinfetaħ waħdu. Qabel ma tidħol indilek bl-ilma tal-ġarra. Imbagħad idħol u minnu fih issib ruħek fil-ġnien. Hemm għandek issib l-asfur li għandni. Malli jimħek huwa jgħidlek: ġejt għalija hux ja bint is-sultan. Imma min tista' taqbadni ta'? Int qis li ma tkellmux. Fil-ġnien għandek tilma' ħafna nies ibsin bħal statwi. Fosthom hemm ukoll ħutek. L-għana tal-asfur stordihom u l-kalamita kbira li hemm fil-ġnien ġibdithom u żammithom imwaħħlin hemmhekk. Imma lilek minħabba l-ilma tal-ġarra il-kalamita ma ġbdekx. Ibqa' hemm u stenna sa ma jidlam u l-asfur jorqod. Malli tara li raqat ixħitlu l-kappell fuqu u waqbdu. Imbagħad biex lil dawk in-nies kollha bl-ilma tal-ġarra u minnu fih jerġgħu jiksbu l-ħajja. It-tifla baqgħet miexja u kollox sabet kif qalilha x-xieħ. Sabet il-bieb jinfetaħ waħdu, raxxet l-ilma fuqha u daħlet fil-ġnien.
L-asfur tantx kemm beda jdur madwarha jipprova jġielha titkellem. Imma t-tifla baqgħet bħal magħluq. Sa fl-aħħar dalam u l-asfur raqat. It-tifla kienet pronta xeħtitlu l-kappell fuqu u qabditu. Mbagħad bexxet lil kulħadd bl-ilma u n-nies kollha li kienu hemm ħadu l-ħajja. Ħut tas-subien tgħid kemm ferħu bit-tifla u l-kol flimkien telqu lejn pajjiżhom. Mallu waslu fil-bosk li kien idawwar il-belt, l-asfur qal lit-tifla ħabbat il-bastun mal-art u kmandah iġiblek dak kollu li tixtieq. It-tifla għamlet kif qalilha l-asfur. Ħabt il-bastun mal-art u ikkmandatu jibnila palazz kbir tal-fidda minn barra u tad-deb minn ġewwa. Għaġeb tal-ġubijiet, mill-art, der tiela palazz ta' ġmiel li ma bħalu. Kollox kif ordinat it-tifla. L-erba' taħwa daħlu jqogħdu fih u baqgħu jgħixu hemm weħedhom. Għadda żmien u s-sultan ġie lura. Malli wasal huwa mill-ewwel staqsa għal martu u għal ulidu. Imma ommu qaltlu li martu mietet u wliedu telqu għal rashom u ma tafx sar minnhom. Is-sultan waqaf iswied il-qalb kbir u biex iderri ftit kien joħroġ għall kaċċa man-nies tiegħu. Darba waqt li kien idur fil-bosk jilmaħ palazz ta' ġmiel bla qies. Kollu kemm hu tal-fidda. U kien jaf tajjeb li f'dak il-bosk ma kienx hemm palazzi bħal dak. Mar ħdejh, ħabbat il-bieb u talabhom jagħtuh tazza ilma. It-tfal laqgħuh bil-ferħ u s-sultan aktar staġeb meta ra li minn ġewwa kollox kien tad-deb. Meta mar lura d-dar, is-sultan baqa' jewden fuq dak il-palazz. Imma din x'biċċa hi, beda jgħid bejnu u bejn ruħu. Dan kif ġo palazz bħal dak ma kienu jidhru l-ebda għaddejja. L-għada wasal u reġa' għadda minn hemm u reġa' ħabbat biex jitlob tazza ilma oħra. Din id-darba billi kien ħin l-ikel, it-tfal stednuh jibqa' jiekol magħhom. Is-sultan laqa l-istedina bil-ferħa. Kien fuq ix-xwieg biex jara x'kien il-misteru ta' dak il-palazz u aktar meta l-koll daru mal-mejda u mhux biss ma lemaħx għaddejja, imma lanqas xam irwejjaħ ta' ikel. Meta kulħadd kien bil-qiegħda, it-tifla sabtet il-bastun mal-art u fleħħa ta' berqa tfaċċaw il-qaddejja. U beda ġej l-ikel ta' kull kwalità. Is-sultan ma rridx jemmen lil għajnejh. Pranzu bħal dak qatt ma kien għadu ra, iżda l-aktar ħaġa li ġibditlu ħarstu kienet dak il-ġmiel ta' asfur li kien hemm fil-kamra. It-tifla qaltlu li dak l-asfur kien janni għana tal-għaġeb u għalhekk wara l-ikel hija daret fuq l-asfur u qaltlu: Isa, semma lis-sultan l-isbaħanja tiegħek. Imma l-asfur weġiba: Ma nistax nanni qabel mal-familja kollha tkun maquda flimkien. Għall-ewwel ħadd ma seta' jifhem kliem l-asfur, imma dan ma damx ma qalilhom bil-ġrajja kollha kif huma kienu wlied is-sultan u kif in-nanna kienet qaflet lil ommhom wara ħajt imkaħħal. Is-sultan ġera lejn il-palazz, ġiel lin-nies tiegħu iħottu l-ħajt u hemm sab lil martu qawwija u sħiħa. Ftit tal-ħin wara, il-familja kienet maquda flimkien fil-palazz tad-deb u l-fidda. Il-koll jifirħu b'xulxin u jisimgħu l-għana ta' dak l-asfur imsaħħar. Lin-nanna ħadd ma sema biha aktar. Jgħidu li ħarbet minn dak il-pajjiż u wara ftit ta' żmien mietet. U hawn tintemm l-istorja tagħna.